il-motor. Ejt li s-sana għata. Le, ħanġibek. Mela Daniel joqgħod biex ma nużax il-kelma propja jitmejjel bija. Mbagħad ma jkunx irid nġibu, so ħanġibu. Hello, bħalissa stijaw nofsu qed nistenna li sħabi jiġu. Hectic morning, imma il-ħaqt l-estate in time, irrid nagħmel il-mejdat. Unfortunately, waħda mill-bib tiegħi kaġġalat u il-waħda li konna ċebra birthday tagħha, so asħaq qed nagħmel il-kejk, imma Daniel għalli ma jimpurtax issa jikluhu. Anka Christmas logħbi. So ħanarma l-mejda għax għadni qas-lesta u ħanamel xi nibbles għal qabel. So għadnirt namelek. Imma il-ħaqt l-estate feeling very festive, bl-aħmar. Iwi għafna. Issa nħalli għadik il-bicċa. I'm putting you on YouTube like that. I don't care. Ma kif ma kulħadd issib biex tilabu? Hello. So ħadna il-lunch u bħalissa xil-5 so laħaq dalam. Però ħamorru il-Christmas market ta' Dejnbost issa. Bħalissa feels like zero, so unaqra bart. Imma ħamorru l-ice skating rink li vera eċitata għalih. Daniel ma naħsibx li ħajmela, so Daniel ħajkun il-cameraman għalek. Qed qattarna xita wkoll, imma ma jimpurtax issa lejla naħsar xari. Kilna ħafna għandi zaqqi ħadd isplodi. Suppost ħadd xi clips, ma tantx filmjajt immax kull darba li nistiden in-nies. Ovvijament nibda l-iddeja nisforzhom jidru fuq il-vlogs. Meħem, issa ħmorru ice skating wara l-Ferris wheel! Wow! Le, kont xamela tossokx forzat. Hawnhekk ħanaraw il-kontestant il-ġdid ħajidħol fl-ice rink. Mara Zammit, naraw fejni, ġwa sewa li tixkala. Zammit id-bati naqaz u mar-railing. Ejwa. Madonna. Kif sejra? Sebtek taf actually t-skate, għaj? Mela jinnaf, darba mil-ta ta' fajti. Ejja mur. Forsi narak wahda t-iskala. La t-weġġek? Le, l-sikkat. Għax post iktar għajkun l-sikkat iktar faċli. Għaw, diffiċli, Nistan immal. Madonna. Mara kem l-ħar li għamil ta' skating 2017 l-ħar, so 7 snin ilu u niftakar waqajt ħafna drabi għallum xejn għaz ċessa darba waqajt ma dofka ma diffiċli u so sorry għu doħ ħazin.
Traġedja. Affiflu laqajja, naraf. Sì, xġani. Disastru, eh? Disastru. Allura kif sejra? Disaster. Intervista mal-atleta. Rajt niraqa. Le, ma rajdekx. Kif s-sik jisfu fuq s-silġ il-nismen. Prova u li nqarrat issa nara. Xieġfir? U li zid naqqa l-spidu, forsi jinġibek t-xkana. Bizbal. Dejjem lejla ħar. Okej, naħseb ħatna għal-qada sa kemm ma naqas issa. Ħafna tfal, men. Oh my god! Ħafna tfal qed jaqgħdu fin-nofs. Waqt telefuni. Madonna. Ejt li s-sana għata. Kemm hawn sabiħ. Kif inhu xahari. Ma kienet ix-xita. Hello nies, inħoss li llum ma tantx iffilmjajt għax waqt il-lunch jisim bdejt nibdeq nifilmjhom. Bħalissa qed nagħli naqra msħun biex nieħu te, jaf u naqa' noisy. Imma araw naddaft il-kitla fl-aħħar. Il-problema tantx ħadd tidher għalissa. Imma vera ġiet nadifis. Il-problema ħafna minnkom għallajtu tarawha maħmuġa. So fl-aħħar nadifa. Misa ħanamente il-lallu ice skating ma kemm tħakt. Naħseb għada ħanqum b'xi 4 benġil lawlem. Imma vera ħad gos, Madof Natalja, ħabibti l-Pollakka, vera tajba. God bless her, ħanxal is-siġra ta'żhom. Il-lallu bdiet bellaħni u vera bdiet tuqani ħażin għax jiena vera ma kontx naf għalkemm eventualment vera ħadd il-qagħda, just at some point għax student il-flatmate tagħha wkoll għall-ikla. U at some point kellu dak il-penguin iż-żgħiru għalli tipo ara tittużaħ u dort lura u xejn lift il-bilanċ u għajt għal patata. U dak il-ħin waġġajt naqqa ġifieri naħseb għada ħanqum bil-lower back jiġani. Imma oh my god, so glad I did it għax vera tħakna u għandi ħafna araq. By the way, edha hekk issa xulbad biddilt għax ħammitx il-qmis b'xi ħaġa ma nafx biex. So biddilt u di kienet l-ewwel ħaġa li rajt, sorry naf li lbistu miljun f'darba imma vera l-qalbi di l-vest. Kont għalajta regali s-sena l-oħra. Imħe, ħanamel te u asna f'xan għamel, vera nixtieq chill night illum imma xorta rrit neditja. Għax għada ħammorru Gent u vera ċitata għal-Gent, kulħadd jgħid li Zom taħna għamel it-te. Kulħadd jgħid li Gent vera sabiħa
U li minn għalija naħseb Natali għalt li, ħabiba tiegħi eżin tal-lum. Li ġiet voted one of the best European cities for lights, eżin mux Christmas lights, jena naħseb ta' qalet Christmas lights, imma ximent tipo landscaping, u dawl ta' normali msomma. So vera ċitata biex immur. U to be honest għadna qasqat ma morna il-Belgium sissa bis-sena minn mindu ġejna nqodu għawek li vera strambax. Il-Belgium vera viċin tal-Olanda u vera easy biex immorru. Xtaqna immorru, ċoj jiena xtaqt li immorru Bruges ukoll, għax darba kont mort Bruges 5 snin ilu. U wow, wis sabiħa Bruges fi żmien il-miliet. Bruges naqek sar il-bot. U ma tantx kien baqali lif dis-sena mix-xogħol, kull ma kien baqali 2 u rrid tinġorhom is-sena d-dieħla għax sena d-dieħla rrid ninżel Malta naqra iktar ta' spiss. Żammejthom naqal next year. So dik forsi morru Bruges is-sena d-dieħla, sa forsi nsibu weekend is-sena d-dieħla u norqdu hemmhekk għax peress il-bot jisek mhux ħadd mur day trip u tispiċċa taħli 7 sigħat f'ġurnata just traveling. So super excited for Ghent u to be honest vera eċitata naf li again food related imma vera eċitata biex nieħu waffle. Oh my god, il-Belgian waffles u il-Belgian waffles it-tajbin minn għalija hemm 2 types ta' Liège u ta' Brussels. U ta' Liège huma tajbin. Ħobb li mhux inħawwadhom. Waħda minnhom ta' Brussels żgur, imma l-oħra minn għalija ta' Liège. Excited. L-ikel vera ġi tajjeb, il-lasagna ġi top, Daniel faħari li ħafna għafolja dal-għodu ħtanqata. Għalli, meta kont tinsaħħan it-salsa biex nagħmilha, għalli, żomm mhux il-lenti vera da stramma. Għalli t-salsa għandha toma, mhix tmanġix tajba s-soltu u bdejt neħsil jena għax ma nistax nifhem għax l-istess salsa tal-lasagna tal-aħħar darba. So, ma ġiet tajba. Manka l-kejk intoġob, il-kejk xorta kelnieħ, spiċċajtajtom biċċa xkalna wis. Ħanħu tessa u jaf nispiċċa nara vlog to be honest, għax vera nixtieq inqgħod relax. Ma jqos nimur naħsel xari wkoll. Lafħaw meta kont teenager kont ngħid mal-mami għax kienet titfa' ritratti imbarazzanti fuq Facebook tiegħi. U issa qed nitfa' lili nnifsi fuq l-internet hekk. Hello. Ħsilt u ħsilt xari u għamilt l-scrub u illum kienet il-ġurnata fej ikolli l-everything shower li in-nisa jafu xi ġifieri. Tinħossni ħafna ħjar għax vera kelli bżonn naħsel xari u issa nagħmel l-evening skincare. Qed inħossni kilt ħafna gravi, qed inħoss qiegħda ħadd isplodi u għadna qaskilna xejn minn wara il-lunch, insomma l-late lunch tal-lum, apparti gallettina. Għax ma te ħadd gallettina milli għamilt. Onestament, jiġi Jannar, jgħaddu l-festi għax għalkemm da żmien vera sabiħ u hekk l-ikel li qed nikol bħalissa huwa too much. Infatti qed jitlgħu lil aponot l-ewwel hemm. Naħseb ħabba t-sokkor kollu li qed nieħu u ħabba tipo il-fatt li ma tantx għadni qed nikol healthy kif kont qabel u biex taxxaq ukoll ħabba vlogmas naqast training u wisq. Jiena xtaqt li mqar waqt vlogmas xorta mmur il-gym 3 to 4 times a week imma il-gym eżempju twice irnexxi immur. Sa m'hemmx tagħmel. Din hija problema ta' Jannar issa. U f'Jannar bekont trek, infatti għad nirrit naħdem naqra fuq il-training plan u il-meal plan tas-sena l-ġdida. Bażikament wara l-half marathon għax hawnhekk fuq YouTube għatmetta di fuq Instagram wara l-half marathon kont ħadd break ta' ġimagħtej mid-dieta li tipo kont qed nagħmel għax dis-sena provide nonqos naqra mill-weight li if this triggers you please aqbżu dil-biċċa tal-vlog imma irnexxi li nonqos jisu 6 kilos matul it-3 xhur tas-sajf u vera kont kuntenta dwar għax vera stinkajt u I worked hard biex nonqoshom. Imma bad kelli bżonn break għax kont qed nagħmel dieta waqt li qed nitrenja għal half marathon u kienet naqgħod diffiċli għalkemm kienet faċli li tikol inqas persi kont qed naħraq ħafna kaloriji bil-ġiri. Kienet diffiċli in terms of energy, għaliex kont nuża ħafna enerġija meta niġri u ma kontx niekol tipo biżejjed, as in I wasn't starving myself ta' ġifieri, imma anyways, ma tkun ħadd break u suppost kelli nerġa' nagħmel l-aħħar 10 ġimgħat sal-aħħar tas-sena
jew insomma seżat qabel il-miliet biex nonqos 4 kilos oħra. U għamilt ġimagħtej u daqshekk għax bdew il-festi u mbagħad immirat u sifirna u kienet vera diffiċli ngħidle għall-ikel għall-ħelu speċjalment. So din issa problema ta' next year u nifoka fuq dal-goal f'Jannar insomma u fil-bidu tas-sena d-dieħla insomma. Vera diffiċli li ngħidle għall-ikel għax jiena nħobbu ħafna l-ikel u speċjalment social events nara li kulħadd jiekol u hekk hija impossibbli għalija li ma nkomplix man-nies. Fajt load issa u nxartom waqt li kelli l-face mask. Il-ħasba razzajt ukoll wara l-ħadd it-tem meta kellimtkom l-aħħar. Kelli bżonn nisbarazza ħafna llum wi caught up ma' chores li kellna nagħmlu d-dar. U naddafna sew u veret inħossni aħjar fuq hekk. Għax issa għada ħamorgent u għada pratikament ġurnata li manna ċans xejn nagħmluha għal xi trejn irdu naqbduha kmieni. U noslu għawd xej tard ukoll. Asna f'xħan għamil issa to be honest, naħseb naqbad neditja u immur narqot għax diġa xħen. Diġa d-disa. Editjajt il-video nies u jiena ħammur narqot ċe rrit nistanni sporta imma ħana il-vlog hawnhekk. Grazzi ħafna tal-li rajtuh, nispera li daħħaktkom bl-skills impeccabli tal-ice skating tiegħi. Ma stajx nqaf nitħak nara dak il-klip tiegħi naqa' u sejrek bil-mobile u nitħak u noxa. Il-kommentarju ta' Daniel kien edit plus ukoll. Imma ħana il-video għaw narakom għada Gent, so very exciting day for us u kolkom video sabiħ intom ukoll xtaraw nhar it-tnejn. Lejli tajjeb u tinsewx tagħmlu like u subscribe. Ciao ciao!